Vdan il-programm jidru xi prodotti kummerċjali. Satana jew id-demonju? Issemma kemm fit-Testament l-Antik kif ukoll fit-Testament il-Ġdid tal-Bibbja Kristjana. Kif rajna fi programmi ta' qabel fejn esplorajna id-dera tax-xitan, innutaw li dik li bosta jaħsbu li id-dera vera tax-xitan biss miżinterpretazzjoni. Allura, il-Bibbja xi tgħid eżatt fuq xitan? Fiż-żewġ partijiet ewlenin tal-Bibbja Kristjana isibu diskrepanza bejn in-numru ta' drabi li jissemma xitan. Meta fit-Testament il-Ġdid insibu l fuq minn mit eżempju fejn jissemew diversi ismijiet li għandu xitan, fit-Testament l-Antik imbagħad insibu biss madwar 20 darba fejn dan jissemma. Fit-Testament il-qadim ix-xitan jissemma verament ftit. X'inhi r-raġuni? Ir-raġuni hija illi fit-Testament il-qadim tul 4,000 sena Alla ipprova jikkonvinċi lill-poplu ta' Izrael li hemm Alla wieħed. Li l-allat kollha l-oħrajn Moloch u Dagon u Astaroth u Baal ma kienux allat. U Alla allura kien kontinwament iħamba fuq l-istess ħaġa, fatt laqgħa fuq l-Ispirtu Santu, nsibu verament ftit. Għaliex? Għaliex huma kien ħafna faċli li jgħidu mela hemm Alla Jahve u Alla x-xitan. U Alla l-Ispirtu Santu. Allura dan ġew moħbija sakemm waslet il-milja ta' żminijiet li jgħid San Pawl. Il-milja ta' żminijiet, jiġifieri, wasal iż-żmien li huma issa huma konxi biżejjed li hemm biss Alla wieħed. Mela jekk kien qed inpoġġi issa li x-xitan mhux se jgħu ta' kuwa Alla ieħor. L-istess ħaġa meta Ġesù ħabba l-Ispirtu Santu ħadd ma qal mela hemm Alla ieħor. Fil-bidu il-lut ma kellhomx din l-idea ċara tal-idea wara l-mewt pjuttost kienu jaħsbu li kulħadd se jispiċċa fl-istess post li huwa xejol, imma biżmien irrealizzaw illi Alla ħalaq lill-bniedem u jridu jkun miegħu fil-ġenna miegħu. Mentri uħut se jieħdu l-kundanna tagħhom għaliex ma jkunux nies ġusti. Fil-każ ta' xitan hija f'ċertu sens l-istess. Illi il-figura ta' xitan hija huwa bil-mod il-mod illi tiġi rivelata iktar u iktar. Jiġri fil-bidu għandna l-impressjoni li xitan huwa hemm kważi kważi tikkollabora ma' Alla, biżmien naraw illi pjuttost huwa entità jew entitajiet li joħduha kontra is-seta ta' Alla. Mentri mbagħad di toħroġ b'mod l-iktar qawwi fit-Testament il-Ġdid meta Ġesù jikkonfronta l-qawwiet tax-xitan mal-ewwel. Nsemmi pereżempju dik is-silta partikolari fejn Ġesù jidħol fis-sinagoga u jibda jippritka. Hija interessanti li l-Iskrittura tgħidilna li dan ir-raġel li kien qiegħed fosthom sempliċement qed jisma' dan il-Vanġelu, din l-aħbar it-tajba ippritkata minn Ġesù bil-qawwa jirreaġixxi qudiem il-persuna ta' Ġesù. Ma affarijiet li ma konniex narawhom qabel imma issa għal Ġesù ġi biex propju jaqlana mill-ħakma tax-xitan, ovvjament ix-xitan jirvilla u juri jimmanifesta l-preżenza tiegħu b'mod iżjed qawwi. Meta nħarsu lejn il-karatteristiċi minn ix-xitan u anke infatti minn Alla, inti tittara dejjem mill-lenti ta' Kristu. Dejjem, għal-Kristjan żgur.
Sawaġviri, Kristu huwa dak li jfemna u jesponilna iktar verament fid-dettall minn ix-xitan. Jiġifieri, u mingħajr Kristu, ix-xitan m'intix ħassir taf minnu vera u m'għandekx qawwa awtorità biex tiqaflu. Allura li naraw fit-Testament il-Qadim, minn lat teoloġiku, il-karatteristiċi ċax-xitan ma jinbidlux. Però ir-revelazzjoni hija limitata fit-Testament il-Qadim. Lan tax-xitan f'ċertu sens nistgħu ngħidu inbidel bejn it-Testament il-Qadim u t-Testament il-Ġdid għaliex f'ċertu kuntesti il-Testament il-Qadim jippreżenta lil Alla Isu kollox ġej minnu u kollox hija taħt il-kontroll tiegħu. Anke saħansitra meta il-poplu Lewdi jiġi maħkum jew mirbuħ minn poplu ieħor, għall-poplu Lewdi huwa Alla li biex ngħidu hekk organizza din is-sitwazzjoni biex jiddisċiplina lil poplu tiegħu. Fil-kuntest tax-xitan, biex niġu għad-diskors fuq xitan, fit-Testament il-Qadim ukoll, Isu x-xitan qiegħed hemm għas-servizz ta' Alla biex imut ieħor Alla qiegħed jinqeda bih għall-fini tiegħu. Meta niġu għat-Testament il-Ġdid, nindunaw li huwa l-lan speċifiku tax-xitan li jkisser lill-bniedem li joħodha kontra l-qawwa t'Alla. Ġifieri, waqt li qabel fit-Testament il-Qadim ma narawx dan il-konfront dejjem b'mod sħiħ, il-konfront kontra Alla, huwa fit-Testament il-Ġdid li dan il-konfront joħroġ bis-sħiħ. Ġifieri, iva l-lan tiegħu issa fit-Testament il-Ġdid jidher ċar illi huwa li jkisser lill-bniedem, li huwa speċifikament kontra l-bniedem. Ħaġa naturali meta ġie Ġesu l-lan tiegħu kien issa li joħodha kontra Ġesu b'mod iżjed dirett, għax ix-xitan ir-rabja dan jgħiduh ċerti santi padri tal-Knisja illi Ġesu maħax in-natura anġelika imma in-natura umana. U dika li x-xitan propju umiljatu u irrabjatu. Fl-Ebrajk, it-tifsira tal-kelma Satana idik ta' l-avversarju jew dak li opponi. Il-biċċa l-bira ta' drabi li tider il-kelma Satana f'dawn il-kitbit bibliċi tider bl-artiklu qabila, jiġifieri, qed nirreferi għall-azzjoni ta' xi ħadd li qed jopponi. Iktar milli bħala isem personali ta' kreatura speċifika. Ir-rwol ta' Satana fil-Bibbja tiżviluppa kemm filgħan u kemm fil-kobur ma' żmien u għalhekk fl-ewwel kitbiet li nsibu fil-Bibbja tal-Ebrajk li hija bażikament dik li l-Kristjani seħlu it-Testament l-Antik, naraw li l-kelma Satana tista' tiġi adattata u okkupata kemm minn bnedmin u anki anġli. Mhux biss bix-xitan. Ngħidu aħna. L-isem Satana intuża biex jiddeskrivi anġlu li kien qiegħed imblokka l-passaġġ lejn Balam u lil xi persuni li kienu preżenti fl-armata tal-Filistin fost oħrajn. L-ewwel nett il-kelma Satan jew Satana hija kelma konvenzjonali għaliex l-ispirti m'għandhomx isem, dan bħal meta aħna ngħidu Rafael, San Rafael, imma Rafael jfisser mediċina t'Alla. Bħal meta aħna ngħidu Gabriel, imma Gabriel jfisser wieħed li jannunzja, wieħed li jagħti l-aħbar it-tajba, Mikiel minnu daqs Alla. Fil dawn l-ismijiet li aħna nagħtu mhumiex l-ismijiet propja la tal-anġli u naqqas tax-xjaten, imma huma iżjed biex juru ir-rowl tagħhom, biex juru x'qegħdin jagħmlu. Fil-Bibbja minnu fit-Testament il-Qadim l-idea ta' Satan, Satana, ġejja mill-kelma bil-Ludi Satan li tfisser avversarju, xaħat li jgħat jgħu kontrik, xaħat li jgħat ifixklek. Issa bħala entità iva jfixkel il-bniedem imma fil-bidu huwa kollaborazzjoni ma' Alla saċertu punt. Imma fit-Testament il-Ġdid il-sitwazzjoni hija totalment differenti għaliex dan Satana huwa dak li jgħat jikkonfronta l-Ġesu u jipprova jiddisgwida l-Ġesu wkoll mill-missjoni sublimi li kellu li jeħles l-umanità mill-ħakma tiegħu. Jiġri kienet konvenjenti għax-xitan hija xi ħaġa dik li jrid illi
anka Ġesù ikun sottomess għalih, palma naraw mod klassiku fit-tentazzjonijiet li kellu Ġesù fid-deżert. Iġviri, pala figura personali toħroġ mod partikolari f'dawn il-dialogi li għandu ma' Ġesù u fil-seta li Ġesù juri fuq u l-mod kif Ġesù jitkellem fuq anka fit-Testament il-ġdid. Ġesù jitkellem fuq pala il-missier il-gideb, per eżempju, u l-prinċep tal-arja li pala Belzebul dak li s-saltina tijaw mi tistax tkun maqsuma ġeħin kella qed jiġġieled kontra tijaw innifsu. Ġifieri Ġesù jirrifera lih b'mod personali ħafna, ġifieri ma kienx xi ħaġa astratta, imma naraw li dan Satana li hu anka ismijiet f'ċertu sens differenti, leader pala dragun fl-Apokalissi, ġifieri mhux dejjem jissemma bil-fors pala Satana, imma il-figura tiegħu dejjem toħroġ b'xi mod jew ieħor, huwa hemm, huwa personali u huwa dak li qed jipprova ikisser jew iżarma l-saltina ta' Ġesù, ma fir-realtà hija s-saltina tiegħu li tiġi iżarmata. Nadana wel Ġesù fil-Vanġeli ikkeċċi x-xjatan mhux ikkeċċi xi karatteristika. Ikkeċċi letteralment spirti, personalitajiet. Meta l-ispirti daħlu fil-ħnieżer, mhux ħadu personalità ħażina, daħlu spirti letterali fihom. Sewwa meta għandek Mark kapitlu 16, Luqa kapitlu 10, Atti kapitlu 8, Atti kapitlu 16, fejn għandek nies jinħelsu mix-xitan, daw jiġu meħlusa minn demonji vera, spirti vera. U hemm referenza ċara wkoll għall-azzjoni tax-xitan fid-dinja. San Paul, per eżempju, jgħati jirreferi direttament għal-qawwiet tax-xitan, fejn flittra per eżempju tiegħu lill-Efesin, hawnhekk jgħidilna hekk. Għax il-ġlida tagħna mhijiex kontra id-demm u l-laħam, imma kontra s-setat, kontra l-qawwiet, kontra l-prinċipijiet ta' din id-dinja ta' dlamijiet, kontra l-ispirti ħżiena li jagħmru fil-wisa tas-smewiet. Mela allura hemm indikazzjoni ċara li x-xitan jgħati jirreferih għalih hawnhekk San Paul bħala dak li jaħdem kontrina. Il-Bibja bil-Grik inkitbet f'perjodu meta il-twemmin fl-eżistenza personali tax-xitan, l-entitajiet spirituali tal-ħażen kienu nibtu ftit mhux ħażin, qed nitkellmu fuq il-tielet it-tieni seklu qabel Kristu. Ġifieri fl-idea tal-traduttur, dak li traduċi l-iskrittura ovvjament din hija xi ħaġa preżenti. Ovvjament kull traduzzjoni hija wkoll interpretazzjoni, però ma jidillix illi traduzzjoni tal-Grik tagħti immaġni differenti ta' xitan milli jew tal-ħażen jew tal-ispirtu ħażin milli essenzjalment qed tipprova tippreżentah il-Bibja l-Udija. Għalkemm qed jifhmu iktar ir-realtajiet spiritwali b'mod iżjed personali, imma s-siltiet tal-iskrittura huma dawk li huma u ma jidillix illi hemm referenzi differenti fil-Bibja Griega. Dak li fl-Ebrajk kien Xatan, ġifieri Satana, sewwa bil-Grik huwa li Satana ġifieri avversarju, wieħed akkużatur, wieħed li jopponi, qed tifhem. Fil-traduzzjoni mbagħad Griega diabolos, ġifieri dak li jinxteħed fin-nofs biex jissepara u biex jifred. Bażikament hija dik. U però hemm ukoll metodi oħra nafhimha bit-traduzzjoni, però San Ġwan u ħalli nsemmiħax bid-diversi jismijiet li bih jissemma u koll anki b'mod forsi simboliku biex xitan fil-Bibja, San Ġwan fil-ktib tal-Apokalissi jisemmiħ jgħatihom biex għandsi wħed jinduna u jifhem li qed jitkellem fuq l-istess persuna fuq xitan. Berba jismijiet fil-ktib tal-Apokalissi, per eżempju. U naqraw li fil-kapitlu 20, vers 2, huwa, ġifieri qegħdin nitkellmu fuq San Mikiel, huwa qabad id-dragun, is-serp tal-qedem li hu id-demonju u x-xitan. Erba' ismijiet, ġifieri id-dur fejn id-dur, qegħdin nitkellmu fuq l-istess persuna. X-xitan
Apparti billi servi ta' avversario. Jurwalu kol ta' avukat prosekutur li ġib l-akkużi kontra l-midimba li jidru qudiemu. Ngħidu aħna. Fis-Salm 109, vers 6. L-awtur jitlob lil Satana biex jressa għadu qudiem il-qorti tas-sema. F'Zakkarija, kap 3, versi minn 1 sa 2. Ix-xitan naraw fuq in-naħa l-emenija ta' anġlu biex jressa l-akkużi kontra l-qassis il-kbir. Narawħ fil-wol simili fl-ewwel kapitlu ta' Job, fejn ikun preżenti fil-qorti jakkuża appuntu lil Job innifsu. Ix-xitan ma ċċettax il-pjan divin fuqu u jieħu gost propju itellef dak il-pjan divin fil-ħajja tan-nies. L-iktar mod prattiku kif jista' jagħmel dan huwa propju permezz ta' tentazzjonijiet. Aħna ma nirrealizzawx kemm ta' kuljum niġu influenzati minn dawn it-tentazzjonijiet li jaħkmu l-bniedem. Issa biex inkunu ċari, it-tentazzjonijiet ma jiġux kollha mix-xitan. Jiġri l-bniedem, anke kieku x-xitan ma kienx jeżisti, il-bniedem kien ukollu dik l-awtonomija u l-libertà biex jagħmel għażla tajba jew jagħmel għażla ħażina. Jiġri ma jfissirx li għax wieħed ikollu jdaħħal f'moħħu li jagħmel xi ħaġa ħażina hija bil-fors l-effett ta' xitan fil-ħajja tiegħu. Imma indubjament irrid jiżgwida lill-bniedem. Għaliex hija propju dik it-tentazzjoni l-arma prinċipali tiegħu li bih u jista' wkoll jakkużana. U l-isbaħ ħaġa għalih naturalment hi li jekk inti tkun waqgħajt fit-tentazzjoni tiegħu u ma jkollu l-ebda tort biex ngħidu hekk, jew jagħmel għalihu m'għandux tort, anzi jakkużak li inti stess bil-ħtija tiegħek inti stess waqgħajt, u fil-fatt inti stess tkun waqgħajt fit-tentazzjoni. U qatt ma jista' jġelek tagħmel xi ħaġa kontra r-rieda tiegħek. U allura jekk qegħdin nitkellmu jekk hux it-tentazzjoni jew l-akkuża, u anzi jakkużak wara li tkun waqgħajt fit-tentazzjoni għax hu jrid jekk jista' jkun jaqtalek qalbek, jiġelek tħossok ħati, jaqtalek qalbek minn ħin għatalla, tiddispra biex hekk jisseparak minn Alla. U għalhekk l-ikbar arma tiegħu it-tentazzjoni u jaf jużaha. Kif naraw sa mill-bidu mill-Ġenesi meta l-Adam u l-Eva propju dak il-pjan divin li Alla kien immaġina għall-bniedem telefulhom. Dak li telefu irid itelfu wkoll il-bnedmin bħal meta xi ħadd jgħidlek la ma nistax ingawdija jiena allura ma jgawdija ħadd. Imma dik hija l-mentalità tiegħu fir-realtà. Lilla tilef il-grazzja u irid itellef għall-oħrajn. Jekk ix-xedan lilek poġilek moħħok innaf murara fil-mħażin, jew muraqla lajja fuq xi ħadd. Kulħadd naħseb jaf sa ċertu punt li dik hija ħażina, m'hemm bżonn jgħid jiena Kristjan jew jiena m'għandix Kristu ma nafx jekk hux ħażina hemm tajba. Allura, x'itan ipoġġilek din it-tentazzjoni u inti jew iċċedi għaliha jew tifqilha. Sewwa, imma jekk inti m'għandekx il-Kristu, s-saħħa li tiqaf it-tentazzjoni tax-xitan ħajkunu ħafna minimi. Imma jekk għandek il-Kristu għandek awtorità u qawwa assoluta kontra x-xitan. Dak huwa kliem Kristu. Għalkemm fil-ktieb ta' Job ix-xitan qisu prosekutur fis-sema illi qed kważi kważi jagħti parir lil Alla biex Alla jkun jista' jgħaddi ġudizzju tajjeb fuq Job. Imma fir-realtà irridu napprezzaw il-fatt illi f'dak il-mument meta nkiteb il-ktieb ta' Job ir-rivelazzjoni kienet għadha mhux sieħa. Hija pjuttost assurda mill-aspett teoloġiku ta' kif nafu l-affarijiet illum tar-rivelazzjoni fid-daw tar-rivelazzjoni sieħa li ġabilna Ġesu li ngħidu li x-xitan jgħet jaħdem id fit ma' Alla biex jgħin lil Alla jġudika. Ovvjament Alla l-qasbis għandu bżonn l-għajnuna ta' ħadd biex jġudikana. U anke meta jipprova lil bniedem jgħaddih mill-prova dan jagħmlu biex il-bniedem ikun jaf fejn qiegħed ma' Alla, mhux biex Alla jiskopri xi ħaġa dwar il-bniedem. Kif naqraw anke fil-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan u jieqgħod jakkużak quddiem Alla. Lejlu nar naqraw jakkużana quddiem Alla. Imma jidħol għalina Sidna Ġesu Kristu is-Salvatur tagħna kif naqraw aħna ċaru tont fil-Bibbja li jiddefendina kontra x-xitan. Allura hemm dan il-kuntratt fil-Bibbja, x-xitan iwaqgħek
u jakkużak. Kristu jgħinek imma mbagħad jiddefendik ukoll jekk inti taqan. Qed niftehmu allura m'hekk għandek it-tajjeb fil-ħażin propju fliżjed mument qoli tagħhom. Fit-Testament il-ġdid naraw li Satana ilha parti ferm akbar. F'dawn il-kitbiet, fejn tasikwiet jissemma bħala demonju li ġiem il-kelma griga diabolos li wkoll tfisser l-avversarju, jew rol bħala l-opponent primarju ta' Alla. Ix-xitan jiġi wkoll identifikat bħala serpent, il-mexxej tad-dimonji, l-għadu, il-mexxej ta' din id-dinja u Belzebub. Meta nħarsu lejn il-kronoloġija tal-Bibja, il-rwol tax-xitan idum biex jiġi stabbilit għaliex il-kunċetti prinċipali li l-Bibja l-udija taħdem fuqhom huma il-ħelsien tal-poplu mill-iskavitu, mill-problema li kellhom fl-Eġittu, għal wasla fl-art imwieda fejn ġew stabiliti, partikolarment wara l-esperjenza fuq is-Sinaj, ġew stabiliti bħala l-poplu tiegħu li suppost jgħixu fedelment lejn Alla. Il-problema prinċipali li nsibu iktar milli nitkellmu fuq ix-xitan li qed jittanta lill-bniedem, li qed jittanta lill-poplu tal-Alla, il-kwistjoni tagħhom kienet xi ħaġa konkreta li saburuhom fiha. Il-poplu Ludi sabruhu imħallat jew jiġi f'kuntatt ma' popli oħrajn. U il-perspettiva biblika hija li huma dawn il-popli oħrajn, il-popli pagani, illi qed iwaqgħu lill-poplu ta' Iżrael fl-idolatrija u fl-immoralità. Allura f'ċertu sens ma kienx hemm bżonn illi tiġi żviluppata l-idea tax-xitan għaliex kienu mdawrin bin-nies illi kienu biex għandu hekk qed jgħixu il-ħażen, għalmenu hekk hija preżentata. U allura id-dum biex toħroġ lil figura tiegħu għaliex il-kombattiment prinċipali tagħhom għalkemm dan il-poplu kontinwament jaqa' u jerġa' jdur lejn il-mulej u l-mulej jaffillu jerġa' il-poplu jerġa' jaqa' u kontinwament għaddej minn dan il-proċess. Imma qisu t-tentazzjoni ġejja mill-kulturi ta' madwarhom, mill-protezzjoni li huma jaħsbu li jista' jkollhom meta jduru lejn Alla oħra. Ġifieri l-kwistjoni tal-idolatrija hija xi ħaġa prinċipali, ġifieri iktar milli tentazzjonijiet minn xi xitan u hekk, hija l-problema li il-poplu jaħseb li jista' jsib ċerta sigurta fl-Alla oħra. Allora jipprova jimxu wara Alla oħrajn imma dina tidher qisha fil-Alla hija idolatrija imma anka adulterju għax Alla jippreżenta ruħu bħala il-raġel ta' dan il-poplu i il-poplu tal-Alla hija isha l-mara tiegħu. U għalhekk jisu dejjem hemm din it-tensjoni biex Alla jiġbed il-poplu tiegħu leħ bħala Rus jiġbed l-Arusa leħ imma din l-Arusa trid tiġri wara l-Alla oħrajn. Hija dik il-problema prinċipali u din ir-raġuni jisu l-figura tax-xitan ma toħroġx mal-ewwel. Jien naħseb li fil-ġieda mal-ħażen l-iżjed ħaġa li l-bniedem jista' juża huma s-sagramenti. Speċjalment l-Ewkaristija u l-rar. Il-rar x-xitan jagħmel minn kollox biex il-bniedem ma jmurx iqer, għax hemmhekk għandek il-kamp tal-battalja fejn il-Knisja fil-flimkien mal-penitent qegħdin ikkeċċu l-barra l-xitan. Mela x-xitan jagħmel minn kollox. It-tieni ħaġa l-Ewkaristija. Għaliex l-Ewkaristija hija imħabba u umiltà. Iż-żewġ affarijiet li huma kontrarju għax-xitan. X-xitan huwa power, seta u mibeda. Allura dawn huma l-iżjed żewġ sagramenti. Imbagħad għandna ħafna oħrajn, il-Madonna, l-Ispirtu Santu, il-Kurċifiss, id-dem ta' Kristu, u ma' kollha għodda illi il-mulej tagħna ħalli aħna nkunu nistgħu nikkumbattuh. Ħanibdew minn biex ngħidu hekk is-summary tal-għodot kollha li isemminna San Pietru fl-ewwel ittra tiegħu. Jgħidilna ma nibżawx. Niqfulu lix-xitan, għandna l-ewwel niqfulu, jiġifieri l-ewwel għodda hi li tiqaflu. Imma kif ħatiqaflu? Mhux ħatiqaflu waħdek, u għalhekk hu infatti kompli, jgħidilna
iqfulu sħaħ fil-fidi. Sħaħ fil-fidi, mhux fil-fidi immatura, mhux fil-fidi fis-superstizzjonijiet, imma fil-fidi falla u permezz ta' sidna Ġesù. Dik l-ewwel arma, il-fidi, u kultant dik li hija il-ħaġa aħna naħsbu li qegħdin nitkellmu fuq xi għodot għax naħsbu speċi lill-mambierek biss jew il-kurċifiss. Huma għodot li anki nistgħu nużaw għax huma sinjal ta' xi ħaġa ta' realtà qaddisa. Imma l-għodda prinċipali il-fidi. U peress li aħna nagħmlu b'Ġesu Kristu ħaj, u mhux issa mhux kwestjoni ta' tmemmin, kwestjoni ta' konvinzjoni assoluta rajna smajna doqna u mistejna. Jiġifieri, meta bniedem verament jimxi ba' Kristu, għandu l-istess awtorità ta' Kristu. Ġiet mogħtija ma' Kristu, però trid timxi ma' Kristu. Issa billi Kristu rebħu fuq is-salib. Naturalment, l-unika battalja li x-xitan qiegħed jagħmel huwa li jipprova jnaqqarlu s-saltna. U s-saltna hija aħna. Issa l-mistoqsija hija ċara. Jekk huwa diġà mirbuħ, għalli qed jkompli jiġġieled. U qed jkompli jiġġieled għax huwa dipendenti minn mibeda. Bħal bniedem alkoholiku illi għalkemm jaf li dak il-fliġkun imbit se jagħmilu ħażin, mhux kapaċi jikkontrolla ma jieħdux. L-istess ħaġa x-xitan. Għalkemm jaf li huwa tellif, però mhux kapaċi jikkontrolla l-mibeda tiegħu. U dik hija r-raġuni għaliex jikkompli jikkombatti kontra bniedem. Għalkemm ix-xitan jissemma bosta drabi fil-Bibbja? Id-drabi fejn isimgħu lilu jitkellem direttament huma bis-tlieta. Meta jkellem lill-Eva fil-ġnien tal-Eden. Meta jkkuża lill-Ġobb u meta jkollu taħdita diretta ma' Ġesù fid-deżert. Dan l-aħħar eżempju, jew wieħed mill-aktar famużi, naraw li x-xitan jinbex u jisfida lill-Ġesù wara li jkun għamel 40 jum isum. Hawnhekk naraw li x-xitan iħeġġeġ lill-Ġesù biex ibiddel il-ġebel f'ħobs. Jinkoraġġieh biex jaqbeż minn fuq montanja għoli u jistenna l-anġli ta' Alla jilqawh u jwegħdu li jagħtih l-artijiet u dak kollu li għandha x'toffri d-dinja bil-patt li Ġesù jinżel u jqim lilu minn flok lill-Alla. Dawn l-istqarijiet nistgħu nilmħu li x-xitan li aħna aktar imdorijin nisimgħu bih. Dak li joffri l-bniedem dak li hu mixtieq minnu bit-tagħmel li jdawru fuq in-naħa l-ħażina, il-bogħod minn Alla. Fil-programm li jmiss, l-aħħar wieħed bdin niskeda, se naraw li x-xitan mal-opponent primarju tiegħu, Alla, fil-gwerra eterna bejn it-tajjeb u l-ħażina.